Il-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi sostna li fis-settur tal-enerġija dan il-Gvern sab diżastru sħiħ u f'temp ta' sena wasal biex raħħas il-kontijiet b'medja ta' 25% u l-emissjonijiet se jitnaqsu b'90%. Fl-istess waqt naqqas id-dejn tal-Enemalta bin-nofs u dan kollu mingħajr żieda fil-piżijiet. B'hekk Alice in Wonderland saret realtà. Qal li s-sena d-dieħla l-impjant tal-Marsa se jingħalaq darba l dejjem, se titneħħa ċ-ċumnija ta' Dellimara u se jitneħħew it-tankijiet tal-petrol li hemm bir-Żebbuġa. Tenna li bidliet se jsiru wkoll fil-qasam tas-saħħa. Refera għal 4 proġetti l-out of stock, in-nuqqas ta' sodot, l-istennija fl-emerġenza u listi ta' stennija twal għall-operazzjonijiet. Għall-operazzjonijiet tal-katarretti iva wkoll tajna commitment li mhux aċċettabbli li nagħtu appuntamenti għal sentej oħra. Sas-sena d-dieħla naqsu l-waiting list tal-sena, sas-sena ta' wara l-waiting list tiġi għal 4 xhur biss skont medji internazzjonali. Żommun accountable dan se nagħmluh u nwettquh. Il-kandidat Joseph Kuxkiri qal li l-għażla hija ċara bejn Prim Ministru mimli enerġija pożittiva u bejn kap tal-Oppożizzjoni li tul is-sena m'offra xejn għal politika negattiva u medjokrità. Semma roħs tal-gass u l-fuel, l-uniformijiet, l-istipendji, Smart City, il-garanzija żgħażagħ, il-ħolqien tal-impjiegi, il-benefiċċji għall pensjonanti u r-romol, iż-żieda fl-ispiża fl-edukazzjoni, it-tnaqqis fid-deficit, proġetti fawdex u oħrajn. Staqsa kif meta tara dan kollu, kif tista' ma tivvutax lill-Gvern immexxi minn Joseph Muscat. Sostna li l-Prim Ministru mhux maqbud f'qoxra imma ddej b'ħidma kbira biex ikattar il-ġid fil-pajjiż għal kulħadd.